Charles De Guara u Noel Camilleri ħadu ġurament ta' ħatra bħala Awditur Ġenerali u Deputat Awditur Ġenerali rispettivament. Dan wara li fl-aħħar jiem il-predeċessur ta' De Guara, Anthony Mifsud, inħatar bħala Ombudsman. Għal 8 snin Charles De Guara okkupa l-kariga bħala Deputat Awditur Ġenerali. Beda l-karriera tiegħu bħala skrivan fid-Dipartiment tas-Servizzi tal-Ilma u minn hemm okkupa diversi karigi. Fosthom fl-2004 nħatar bħala Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Affarijiet Interni. Noel Camilleri ilu jservi għal bosta snin fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u tulhom ħadem l-aktar fl-aspett finanzjarju. Charles De Guara stqar li ħares il-qoddim biex flimkien ma' Noel Camilleri jaffaċċja l-sfidi li ġib magħha l-kariga ta' Awditur Ġenerali. Ma' Noel inni naħdem kważi naħseb iżjed minn 20 sena, jiena konti finanzi u Noel kien it-teżor. Ġifi, I am looking forward fuq dir avventura ġdida. Għandna sfidi qudiemna, però żewġ affarijiet ituni kuraġġ. Waħda hija fiduċja kemm tal-Gvern u kemm tal-Oppożizzjoni. U t-tieni tim tajjeb b'Noel u n-nistana, aħna għandna tim ta' awdituri b'sens ta' commitment qawwi, b'sens ta' professjonalità qawwija u jiena ottimist li nibqgħu ngawdu l-fiduċja taż-żewġ naħat tal-Kamra kif ukoll taċ-ċittadini Maltin li aħna obbligati nservu. Fil-waqt li awguratilhom il-ħidma tajba, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca irrimarkat l-importanza ta' dawn il-karigi li jsaħħu l-kontabilità u trasparenza f'pajjiżna.